L-eks Prim Ministru Eddie Fenech Adami, li fl-aħħar xhur daħallura fix-xena politika, qed jgħid li r-rieda tal-poplu dwar id-divorzju m'għandix tiġi rrispettata. Eddie Fenech Adami qed jittama li d-deputati Nazzjonalisti jivvotaw kontra il-liġi biex kien x'kien ir-riżultat tar-referendum, id-divorzju ma jidħolx f'pajjiżna. Id-dikjarazzjonijiet tal-eks kap Nazzjonalista waslu għal kritika ħarxa minn esponenti politiċi, opinjonisti u professuri tal-filosofija. L-iktar riċenti r-referendum Peter Serracino Inglott, strateġista ewlieni tal-Partit Nazzjonalista matul is-snin u eks konsulent personali ta' Eddie Fenech Adami. Waqt il-programm Inkontri fuq One, Peter Serracino Inglott għalli ma jistax jaqbel ma' Eddie Fenech Adami li qed iħeġġeġ lid-deputati Nazzjonalisti biex jivvutaw kontra id-divorzju. Fuq di il-pożizzjoni tiegħi hija differenti minn ta' Fenech Adami, jiġifieri jiena naħseb illi l-issju tad-divorzju mhuwiex dan it-tip ta' prinċipju morali li qed jgħidu. Il-professur Ġofri Ġieri diġà wasal il-kritika tiegħu dwar il-pożizzjoni ta' Eddie Fenech Adami. Intant waqt il-ħin tal-aġġornament id-deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo ikkritika lill-midja talli qed issaqsi kif ser jivvota l-Prim Ministru fuq il-liġi tad-divorzju. Edwin Vassallo qalli li kieku l-ġurnalisti huma nies responsabbli kienu jagħżlu li jiddefendu id-dritt tal-minoranza.